Uffiċjali li għandhom rekord kriminali qatt m'għandhom jiġu appuntati fil-korp tal-Pulizija aħseb u wara kemm jerġgħu jiddaħħlu lura fl-istess korp. Dan kien kliem John Rizzo, l-eks kummissarju tal-Korp tal-Pulizija li hu wkoll innominat bħala membru fuq il-Kummissjoni Permanenti kontra il-Korruzzjoni f'intervista estensiva ma' The Malta Independent on Sunday. Dan sostnieħ fid-dawl tal-policy l-ġdida li tippermetti li uffiċjali tal-Pulizija b'rekord kriminali jkunu eliġibbli għal reklutaġġ, promozzjoni jew li jerġgħu jitlu lura fil-Korp tal-Pulizija. Il-ġurnal semma kif Rizzo li jikseb rispett miż-żewġ partiti politiċi sostna li uffiċjal tal-Pulizija għandu jkun serju iddixxiplinat u fuq kollox jikseb il-fiduċja tal-pubbliku. Għaldaqstant u staqsa kif il-pubbliku jista' jkollu fiduċja fil-Korp tal-Pulizija jekk waħda minn dawn il-karatteristiċi tintilef. Dan għaliex u jemmen li l-poplu jħallas it-taxxi sabiex jkun jista' jżomm uffiċjal tal-Pulizija. Fid-dawl ta' dan, John Rizzo spjega kif fi żmien meta hu kien kummissarju ma kienx aċċetta li pulizija li wettaq reat minuri jerġa' jidħol lura fil-korp. Dak iż-żmien il-Pulizija kienu jiġu skrutinizzati mhux biss fuq il-kondotta personali tagħhom iżda anke l-mod kif jgħixu jekk kellhomx każijiet pendenti u anke lil min kienu miż-żewġin. Matul din l-intervista, John Rizzo semma wkoll kif fi żmien li hu serva l-korp bħala kummissarju qatt ma ġie mxekkel milli jiftaħ investigazzjoni kriminali li ma' żmien kien ikkaratterizzat minn numru rekord ta' każijiet li kienu jinvolvu korruzzjoni, tixħim u kriminalità. Eżempju ta' dan hu l-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Dwar il-każ ta' qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Rizzo sostna li ma jaqbilx mal-kummenti li l-Pulizija mhumiex jagħmlu xogħolhom jew ma jridux jsiru jafu l-verità. Dan għaliex hu ħadem ma' diversi persuni li qed jinvestigaw dan il-każ li jiddiskrivihom bħala nies serji u kapaċi ħafna.